Aħjar it-temperatura tal-kamra. Hawnhekk, ovvjament aħna erba' biss nistgħu ngħidu x'temperatura hu, però dik it-temperatura friska. U apparti l-ovvju fis-sajf kulħadd blejsi miexaw. Fix-xitwa taf xi jsibu biex norqdu sew? Jew bil-fan. Jew bil-fan. Fix-xitwa irridu naraw li xorta ikun hemm dak in-naqra frisk, mhux nixelu l-heaters jiġi qisu vulkan. Għax anka li inti tkun daqsxejn in a cold. Għastajdlu cold, jien nabda xej frisk. Cool. Cool is the word, cool and relax. Tajjeb, dak il-cool jgħinek to relax. Ġifiri, di tajba ħafna. Di tindunaw minn għandu tfal, forsi inti ħat ir-relata miegħi, it-tfal fix-xitwa jħobbu joqogħdu bla kalzetti, xi kultant jorqdu bla ħwejjeġ, ikunu iktar intjun mal-ġisem. Jien kont noqgħod tinkwieta, għattija. Ilbes il-kalzetti, istijom bat jek titallem, huma l-body temperature tagħhom huwa iktar jafu x'għandhom bżonn minna. It-tfal dak il-frisk matul il-lejl ikollhom bżonnhom u inti tibda tattihom u huma jneħħu l-gverti. Ġifieri it-tfal ukoll jekk iridu jorqdu bla qalzijiet, ħallihom jorqdu bla qalzijiet ġisimhom jaf x'għandu bżonn. U tfal jgħalmuna ħafna wkoll kif nieħdu n-nifs. Ma nafx tiġrilkomx, pero tinnotaw meta tkunu speċjalment inkwitati, laqqas tkunu ċerti kux qed tieħdu nifs, tant isu jkun baxxek, isu regolari u qasir laqqas tatikas. Huma jieħdu n-nifs minn żaqhom jgħidulu. Dak li bl-Ingliż nistgħu forsi anka jekk hemm xi ritratt tal-ħab tagħna Wilfred inġennu biżejjed ikun jista' jsibulna belly breathing. Litteralment meta tieħu n-nifs timla żaqek. U tista' tgħidilna għalfejn? Huwa m'għandix idea, però huwa il-mod kif il-babies jieħdu n-nifs. Taf għalfejn għalissa? Naf għalfejn u easy ħafna għax inti meta tieħu nifs b'sidrek qed timla il-parti ta' fuq biss tal-lungs. L-oxygen. Meta inti tieħu nifs minn żaqek ħatimla il-parti ta' taħt u mbagħad ħatimla l-parti ta' fuq li min qed jagħmel free water diving pereżempju jkollu bżonn ħafna ossiġenu ġo bil-fors iridu jieħdu nifsek. Għax Karl Għax ħaġa żgura xi għaraw wiċċu. Ħajdi għax fimtien minn għand Karl. Ma tidu ġibu l-wiċċ wara. Karl poġġa jdek fuq zaqqu, tipo tħares lej zaqqu minn fuqha u qed iwaħħal fin-nifs, vera Karl? Għax tieħu nifsijiet zaqek minn fuqha, vera? Le, għax jippruvajt narek biex tieħu nifs minn Alright. Biex kun tafek u tieħu nifs minn zaqqek tittorroġ. Però Karl, sempliċi u kull min qed idar jista' jippruva magħna. Poġġi jdejk fuq zaqqek vera. Ħun nifs u għajt waqt li qed nieħu nifs qed nimla zaqqijien. Tlaqna. Għandi ġuħ. Titħossok qed timla zaqqek. Vera, jibda Imma mbagħad jintefa'. l-ewwel ħadd intefaħ żaqek u mbagħad ħatiftaħ minn hawn ukoll sewwa. Mela inti l-ewwel mela żaqek imlejt il-parti ta' taħt u mbagħad ħatimla l-parti ta' fuq. Mill-ewwel U hekk vera tieħu Posso nifs gaħjar? bil-mod tikkalma ruħek. Tidrat lilek innifsek. Għajt il-verità. Titgħallem lilek innifsek. Wilfred Salvatur. Għaw min jgħid però. Il-way of living ta' tiegħek. Għaw min jgħid li bistonku vojt ma torqodx u bistonku mimli ma torqodx ukoll. Vera, tamma, bis-serjetà. Jekk kun bil-ġuħ jgħidu. Le, jiena ġilek Jekk kun bil-ġuħ ma torqodx u jekk kun mimli. ġrat li jiena kont norqod bistonku Għandek boy. inġidistjon. Jien iktar ma norqodx bil-ġuħ mill-mimli, anzi wara nikol ikla kbira norqod ikolli update. Mhuwiex ideali, Jiena naħseb iktar l-istonku jibda jgergera xi kun naqra vojt. Jien naħseb x'imkien fin-nofs tissiba No, li dejjem, ma no. torqodx bil-ġuħ. Stenna ftit, mhux tiġri spiss, ta' ġifieri, ma għaliex jiġri hekk meta jkolli naqra l-istonku jkun Għall-maġġoranza. Kien ġuħ. Ma torqodx sew. Eħi, ma torqodx sew. Eżatt, għall-maġġoranza li jkun rikomandat illi inħallu bejn 3 u 4 sigħat bejn l-aħħar ikla u l-irqat u l-aħħar ikla ma tkunx l-aħħar tad-dinja. Lejn tabx insib sewħi għax illum kif bdejta u ħan nispiċċaw kolin. Kulħadd irid jikkalkula l-way of living tiegħu. Brava. U kif taqbad tajt. Irridu nifhmu lilna nfusna. Nadattaw, pereżempju jien hekk jaqbadni pereżempju, se waħda li norqod tard immensament, vera tard ħafna. Però jekk inħossni li m'iniex tajba ħafna jew inkella għandi dik in-naqra taqbadni l-għajja, mhux se nibqa' aktar fis-sofan u nara television. Hemmhekk jiena naqbad